Inħoss li għandi l-eruq sodi. Inħossni sigur u ċert minn innifsi. Bħal seġra jew stilla jien ukoll għandi posti hawn. Dak li għandi bżonn huwa feħdani u li m'għandix jien kapaċi nsibu. Jien miftuħ għal dak li l-ħajja tipprovdi. Jien nafda li l-nifsi. Meta nkun attent, l-opportunitajiet jimbtu minn kull imkien. Jien inħobb il-ħajja. Jekk nieqfu nikkontempla, insib li għandi fija biżżejjed għaqal biex nagħmel għażliet li huma tajbin għalija. Jien inħossni b'saħħti fis-skiet. Jien kapaċi nibni ħajja mimlija tjubija, ferħ u mħabba. Jien grat għad-diffikultajiet kollha li jkolli li permezz tagħhom nikber. Inħossni f'armonija mad-dinja ta' madwari. Inħossni persuna sħiħa. F'din id-dinja jien inħossni f'dari. Inħossni mħares u b'saħħti. Jien kapaċi nieħu ħsieb tiegħi nnifsi u dak kollu li għandi bżonn. Nittratta lili nnifsi b'kompassjoni. Nħossni tajjeb miegħi nnifsi. Ġismi huwa t-tempju tiegħi u bekk nittrattah b'qima. Jien nistrieħ fuq il-valuri tiegħi biex imexxuni. Jien kapaċi naraf minnu denju tal-fiduċja tiegħi.